Investigazzjoni interna li saret mill-Ena Malta dwar l-iskandlu tal-wind farms fil-Montenegro sabet li kien hemm nuqqas fil-proċess ta' due diligence kif ukoll nuqqas ta' professjonalità fil-mod kif ġie analizzat dan id-deal. Kien is-sena l-oħra meta ħarġet l-aħbar li s-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech kien imdaħħal f'dan id-deal fejn allegatament għamel profit ta' 4.6 miljun euro wara li finanzja b'mod segret intermedjarju sabiex ibih l-isma tal-proġett tal-wind farms lil-Ena Malta. Il-kumpanija Cividex servit bħal intermedjarju, kumpanija li s-sit tagħha huwa Turab Musajef li kien parti mill-konsorzju tal-Electrogas. Skont it-Times, l-investigazzjoni illi saret mill-Ena Malta sabet nuqqas fil-proċess ta' due diligence fuq Cividex. Dan iż-żmien il-Bord tal-Ena Malta tal-approvazzjoni biex jidħol fi ftehim ma' Cividex fejn f'Jannar tal-2015 il-kumpanija intermedjarja lanqas biss kellha isma f'dan il-proġett. L-Ena Malta xorta waħda xtrat l-isma minn Cividex għal 10.3 miljun euro f'Diċembru tal-2015. Ġimgħa wara l-intermedjarju kien finalment akkwista l-isma huwa stess mill-konsorzju Spanjol Fersa għal 2.9 miljun euro. L-Ena Malta mbagħad għaddiet l-isma lill-konsorzju stabbilit għal proġett li kien jinkludi l-azzjonisti tal-Ena Malta Shanghai Electric Power. Ir-rapport enfasizza kif Nexia BT, il-kumpanija fil-qalba tal-iskandlu tal-Panama Papers, ġiet ikkuntattjata biex twettaq ir-rapport ta' evalwazzjoni tat-tariffi marbuta ma' dan il-proġett sabiex tiżgura li l-prezz li qed jitħallas kien wieħed ġust. F'Novembru tal-2019 l-eks Prim Ministru Joseph Muscat għamel żjara fil-Montenegro sabiex jinawgura il-proġett ta' dawn il-wind farms. Intant, id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus ressaq mistoqsija parlamentari sabiex il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli tippubblika dan ir-rapport.